L-att ta' nies li f'Ġunju li għadda kellhom kemm impjieg part-time kif ukoll impjieg full-time laħħaq is-47,500, żieda ta' 10.1% meta mqabbel mal-istess xahar fl-2024. Dan ħareġ ċar miċ-ċifri li ppubblika l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u li minnhom wieħed jista' joħroġ analiżi interessanti ta' trends fil-qasam tax-xogħol, speċjalment fejn jidħol xogħol part-time u anke impjiegi mal-Gvern. Skont l-NSO f'Ġunju li għadda n-numru ta' persuni reġistrati li jaħdmu full-time kien jammonta għal 297,338 persuna. L-ammont ta' ħaddiema li kellhom part-time bħala x-xogħol ewlieni tagħhom laħħaq is-36,384, żieda ta' 5.5% fuq Ġunju tal-2024. L-istess statistika tal-Gvern turi illi n-numru ta' persuni jaħdmu full-time fis-settur privat laħħaq il-242,940 u l-att ta' persuni jaħdmu full-time fis-settur pubbliku żdied b'4.3% minn Ġunju 2024 u kien jammonta għal 54,398 persuna jaħdmu mal-Gvern. Fuq il-livelli reġistrati f'Ġunju 2024 l-ammont ta' irġiel b'impjiegi full-time laħħaq il-178,929 persuna, filwaqt li l-ammont tan-nisa laħħaq il-118,409 persuni.